Bħallum sena, il-Gvern Malti permezz tal-Prim Ministru Robert Abela innegozja l-ikbar pakkett ta' fondi Ewropej. Dan hekk kif pajjiżna ġab pakkett ta' 2 biljuni u 250 miljun euro għas 7 snin li ġejjin. Dan il-pakkett negozjat mill-Prim Ministru Robert Abela huwa d-doppju ta' dak li kien ġab il-Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi. Dan wasal wara negozjati twal u intensivi f'Kunsill Ewropew Speċjali dwar il-Baġit Ewropew. Mal-wasla tiegħu minn Brussell f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, Dr. Abela kien qal kif minkejja l-avvanzi ekonomiċi kbar li jagħmel pajjiżna u r-rati ta' qatt baxxi, pajjiżna ġab dan il-pakkett ta' fondi Ewropej. Dan is-suċċess ksibnieh billi għamilna argumenti sodi, billi konna konvinċenti, billi madwar il-mejda tan-negozjati tlaqna mill-ewwel mill-punt ta' tluq li ridna nkunu katalisti bħala pajjiż biex inwasslu li jkun hemm ftehim madwar is-27 stat membru bejn is-27 stat membru, però konna ċari li dak li huwa tagħna, dak li hemm minna li kien bid-dritta